Dan kien il-mument li matulu l-qlub ta' eluf ta' Maltin li kienu qegħdin isegwu l-Eurovision kienet tħabbat 6-6. Kif konna kważi qtajna jisna li Malta kienet ser tikkwalifika l-finali tal-Eurovision Song Contest ta' nhar is-Sibt. Kien prattikament fl-aħħar momenti għal-ħabta ta' 11:20 ta' filgħaxija meta isem Malta ssejjaħ fid-9 post u waslet l-aħbar li konninna nistennew mill-2021. Mirjana konta tfajla ta' 24 sena, mimlija enerġija li kmieni din is-sena splodiet fix-xena bid-diska kant, sirt kanta l-kanzunetta Serving fil-finali ta' Sibt li ġej f'Basel, l-Iżvizzera. Vera ħad pjaċir. Kritikajta likom kollha il-paċenzja tiegħek. Kif jiġdu kummenti fuq il-pjattaformi tal-medja soċjali Mirjana ta' twirja stupenda tal-kanzunetta, koreografija mill-aqwa u b'interpretazzjoni li ħalliet lil busta msaħra bit-talent mużikali tagħha. Malta kienet fuq 16 il-pajjiż li kompeta fit-tieni semifinali. Minnhom għaddew bis-10. L-10 pajjiżi li għaddew mis-semifinali tal-ħamis huma l-Armenja, l-Awstrija, Danimarka, il-Finlandja, il-Greċja, l-Iżrael, il-Latvja, il-Litwanja, il-Lussemburgu u Malta. Dawn il-pajjiżi se jingħaqdu mal-10 finalisti tal-ewwel semifinali ta' tlieta, kif ukoll il-5 pajjiżi msejħa kbar u l-pajjiż li qed jospita l-Eurovision biex b'kollu se jkunu 26 l-att ta' kantanti li s-sibt ser ikunu qed jissiltu għar-rebħa. Intant, it-tieni semifinali rat ukoll is-sem tal-kantanta Maltija Destiny. Waħda minn dawk il-kantanti mistiedna mill-organizzaturi biex jinterpretaw il-kanzunetta li bija kienu ser jirrappreżentaw lil pajjiżhom fil-Eurovision tal-2020, edizzjoni li tħassret minħabba l-pandemija. Incidentalment, kienet l-aħħar kantanta Maltija li sena wara kienet waslet il-Malta fil-finali tal-Eurovision. Il-ħamis saħret ukoll udjenza f'Basel bl-interpretazzjoni tal-kanzunetta All of My Love.